Il-Frawli, frotta magħrufa ma' diversi bdiewa bħala Sultan il-Frott u popolari ħafna mal-Maltin fil-ġranet tar-rebbija. Popolarità li wieħed seta' jinnota fl-attendenza numeruża għad-9 edizzjoni ta' Festa Frawli fil-lokalità tal-Imġarr. Paul Karwana, bidwi mill-Imġarr, spjega kif illum il-ġurnata il-bdiewa rnexxilhom isibu mezz biex din il-frotta tkun tista' titkabbar ukoll fix-xhur tax-xitwa. Illum għandna Frawli grazzi Alla tibda anke saħansitra bdiet kelli wkoll jiġifieri provajta kienet suċċess ħafna bdejna qabel il-miliet u ma waqfetx minkejja li kellna xitwa qalila batti ħafna fil-produzzjoni però baqgħet għaddejja hemmhekk tali mod li l-konsumatur ikun jista' jgawdi l-frott tagħha mhux bħalissa biss. Din il-frotta kisbet il-popolarità f'pajjiżna permezz tal-Kavallieri ta' San Ġwan, għalkemm kienet meqjusa bħala frotta tas-Sinjuri. Dwar dan tkellimna ma' Mario Vassallo li huwa marraf sew dwar l-istorja tal-bidja f'pajjiżna. Il-Kavallieri kienu prinċpijiet mill-Ewropa kollha u jgħixu f'artijiet iktar kesħin. Kien qisu obbligu li jkollhom xarbet friski Malta. U l-Frawli tissemma bħala frotta milli kienet titħallat ma' dawn ix-xarbiet. Qabel is-sittinijiet, il-Frawli kienet titkabbar b'mod differenti ħafna minn dak tal-lum. Il-frotta kienet waħda irqaq ferm minn dik li naraw u kienet tikber famla ta' għeni qed żgħir. Introdotta varjetajiet ġodda, ikbar, u billi kulħadd jaf l-ewwel ma tikollajn. Il-varjetà l-oħra li kienet irqiqa ma baqgħux tipproduċi u ma baqgħux tiġi għal dak it-tejp tas-suq. Allura s-suq il-Frawli kbira ħadet is-suq over u l-Frawli li hija ta' Malta spiċċat sfortunatament inqerdet. Festa Frawli kienet organizzata mill-Kunsill Lokali tal-Imġarr bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 30 bidwi. Min barra li kull min attenda seta' jduq din il-frotta bnina seta' japprezza wkoll it-tjubija ta' prodotti oħra, speċjalment ħelu li kien magħmul minnha. Dan kollu b'mużika tradizzjonali Maltija fl-isfond.